Il-vittmi f'pajjiżna kawża tal-COVID-19 jitilgħu għal 226. 226 familja li din il-pandemija swit il-ħajja ta' xi ħadd għażiż għalihom. Fl-aħħar sigħat tilfu ħajjithom 4 persuni oħra minħabba din il-pandemija biex bekk mill-bidu tas-sena diġà kellna 7 fatalitajiet kawża ta' dan il-virus. L-ewwel każ konfermat it-tlieta kien ta' mara ta' 96 sena li mietet fil-Good Samaritan Long Term Care Facility. It-tliet każi l-oħra tilfu ħajjithom fl-Isptar Mater Dei, żewġ nisa ta' 71 u 58 sena u raġel ta' 83 sena. F'dawn l-aħħar jiem pajjiżna qed jerġa' jirreġistra żieda sostanzjali ta' każi pożittivi ġodda fejn il-każi attivi qed ikomplu jiżdiedu. Fl-aħħar 24 siegħa kienu mħabbra 158 każ ġdid, filwaqt li fiequ 74 persuna oħra. B'hekk it-total ta' każi issa tela għal 13,388 u dawk li fiequ jammontaw 11,460. Mill-każi ġodda mħabbra tul il-jum 30 persuna ħadu dan il-virus mill-qraba tagħhom, 8 ħaduh minn fuq il-post tax-xogħol, 16 persuna kellhom kuntatt ma' persuni pożittivi, filwaqt li 10 ħadu dan il-virus wara attendew għal attività soċjali. Il-bqija tal-każi kienu kollha sporadiċi. Intant komplew id-dikjarazzjonijiet mill-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan fejn f'intervent waqt il-programm NetLife huwa saħaq li l-proċess ta' tilqim huwa wieħed kalm ħafna. We have had a very slow start. Aħna mill-punt di vista ta' Union irridu li ħaddiema jkunu protetti billi il-vaccine jingħataw u mhux jibqa' fil-freezer. Minnaħa l-oħra aħna bħala tobba nixtiequ lill pazjenti jieħdu kull vaccine li jiġi jittieħed fi żmien ftit ġranet. Martin Balzan qal jekk kif issa tħanna fit-tieni ġimgħa minn mindu bdiet tingħata t-tilqima għal kontra l-COVID-19 l-ammont ta' ħaddiema fis-settur tas-saħħa li tlaqmu għadu wieħed baxx. Huwa qal li għalkemm il-proċess huwa wieħed delikat huwa importanti li jsir b'mod korrett, il-mam qed tħeġġeġ biex ikun hemm programm ta' tilqim iktar intensiv minn dak propost. It-tabib Balzan qal li l-frontliners huma esposti għal riskju tal-mart u allura huwa l-obbligu tal-gvern li jagħti protezzjoni lil dawn il-frontliners u jitlaqmu mal-ewwel. Intant fl-aħħar sigħat il-President tar-Repubblika George Vella li għandu 78 sena ikoll ingħata t-tilqima għal kontra l-COVID. Lan tas-sanità, lan anke tal-prattika medika huwa illi ikonna l-ikbar numru, l-ikbar percentaġġ ta' nies li jkunu mlaqmin għal kolinkwa marda, f'dal każ li għandu l-herd immunity. U allura minħeġġitkom narġa' mill-ġdid biex nikkooperaw mal-awtoritajiet tas-saħħa biex inbedu kemm jista' jkun din il-pandemija minn fuq pajjiżna. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern min-naħa tiegħu qed jgħid li fil-bidu ta' Mejju li ġej se jibdew jitlaqmu in-nies ta' taħt il-55 sena biex sal-aħħar tas-sajf pajjiżna jasal għal herd immunity. Huwa previst li sal-aħħar ta' Jannar jitlaqmu dak kollha tal-fuq minn 85 sena, nofs il-ħaddiema tal-qasam tas-saħħa kif ukoll madwar 60% tar-residenti f'San Vincenz de Paul.